spjegalna ftit x'ġara f'dan jumejn. Mela, l-iktar ħaġa f'daw 3 ijiem, mela, jiena bħas-soltu nkun qiegħed id-dar u ma jkollix xejn nagħmel matul il-ġurnata noqgħod id-dar fuq il-computer u nkun fuq. U jiena kif ovvjament nista' ma kollox ma hawnhekk dejjem traffikuża. Jiena li noqgħod hawn 6 snin, però apparti hekk f'dawn is-6 snin jiena familjari mal-annimali, kelb tiegħi ilu 11 sena miegħi u għandi qattusa illi ilha 6 snin tiġi segwini jew tidħol. U li ġara hu li 3 ijiem ilu kont qiegħed fuq il-computer u kont qiegħed fuq il-Facebook is-soltu u nisma' ħossar brejk żgħir u bum daqqa. Jien nżilt niġri għax ħsibt li laqtu lill-karozza jew tiegħi jew xi ħadd mill-ġara. U meta ftaħt insib tfajla miskina b'karozza u laqtet qattusa u jiena meta rix nara ġifieri għax kienet quddiem id-dar eżatt, nara li l-qattusa kienet kompletament mixħuta mal-art, kellha d-demm meħera, kellha d-demm anke maħalqa. U qalt li tiegħek għattela mhix tiegħi tela ma l-qattusa tela għarafta għax tiġi għandi u għarafta anke mill-kulur u minn kollox. Wara xi 3/4 siegħa ġifieri li damet hemm mbagħad marret tela tinkweta xejn tela issa l-qattusa ħanu ħsieb jiena. Marret insomma u bat il-qattusa jien geswirta f'xaruta ħażina u għamilt ħofra hemmhekk u tfajta fil-ħofra ġifieri taħt il-ħamrija. Da kien il-każ li l-bieraħ jiena għamil ġurnata barra xejn ikoll il-qadi tiegħi insomma li nkun irid nagħmel u wasal xi 9:15 bil-lejl id-dar. Was-soltu l-kelb jiġi jiġri u da u l-kelb ma ġi xejn, ma tax każ. Meta dħalt fil-kċina u da l-kelb beda jersaq li lura, għat-telfet jersaq lura jiena u beda jikraw li għali jagħmel li hekk. Ma tax każ u l-provajdat forsi jinnaf. U kif tfajt il-bolma fuq in-nar, nisma' x'tħaxwixek, indur u nara il-qattusa l-istess waħda qiegħda hemmhekk ara fatti l-istess waħda fil-kaxxa fejn tidħol tolqot is-soltu. U jiena meta rajt għaddi kif jista' jkun mhux l-istess qattusa, qatt imma jekk mhux l-istess qattusa ma xiex ikun il-kelb ħallija tidħol għax il-kelb ma kien iħalli l-ħadd anke jiġi xi ħadd iżurni jiġifieri ħabib jinbaħal ieħor da. U jiena dak il-ħin ġejt f'dubju jekk hix l-istess qattusa jew le. Biss imbagħad li għamiltu illi fil-għodu dal-għodu meta ħaffirt il-ħofra l-istess ħofra jien fejn għamilta qatt il-ħofra fajta. U l-ħaġa tal-iskantamenti illi x'ġara f'dak il-każ li ma kontx hawnhekk illi l-qattusa sarat kienet ħajja għax jiena sakemm dom tanħaffar il-ħofra within 18 minutes ninsajt nassumi kemm dom daqshekk dametaw mixħuta eżattament minn tula ma ċaqalqet xejn. U ovvjament jiena għad forsi l-kelb ħaffera things like that they can happen. Dogs they smell even further deep down u meta rajt li l-qattusa jindi mhux qiegħda fil-ħofra di dħalt ovvjament fil-Facebook għax jiena mbagħad ovvjament rid nesprimi dil-misteru ħanejtek għax misteru. U x'in qed nara li hija l-istess qattusa u mhux fil-ħofra u kif issa jkun jindi naf li ħadet għal daqqa ta' karozza u mietet għax ma ċaqalqet xejn ġifieri kieku tajt qiegħda nkun xi sew whatever jiena ċempel ġvet ħabib tiegħi. Ġi hawnhekk infatti x'ina l-istess wieħed li jiġi għandi biex jara lill-kelb meta jkollu bżonn xi ħaġa u insomma tani bħal isa kaxxa pinnoli għalli tiegħu daw u infatti fil-għaxija dik tidħol issa matul il-ġurnata ma tantx tinżel minn hemm ħabba li jkun hemm ta' tasluħra u da għaxi at the end of the day mhix qattusa tiegħi, hija qattusa tal-ġara ta' ħadd, di qattusa tiġi ma' kullum kien. Però li dratni u li hija familjari miegħi tajta isem. Qed tifhem semmejta Delajla u Delajla għaliex ovvjament Freddie Mercury kellu qattusa u kien semmija Delajla ma tniex mit-titlu. Imma ħaġa tal-iskantament illi xi ħaġa bħal di meta jiena esprimejta ma' kulħadd anke fuq il-Facebook jiena dispjaċini mbagħad li ċertu nies kollhom ċertu kummenti li ma jagħmlux rilevanza mal-każ jew mal-oġġett li inti tkun esperjenzajt u jiena dik tirretani ħafna. Għax jiena bniedem inħobb l-annimali, bniedem li jiena għandi signifikazzjoni qawwija lejn l-annimali u jiena aġġetti bħal dawn inkun nixtieq li xi ħadd
qed tifhem, jgħid li jisma' mhux bil-fors għandek raġun jew qed nemnek imma xi ħaġa li tista' tiġri, imma mbagħad ħafna kummenti li ma jagħmlu l-ebda sens, jiena dik ma nistax għaliha. Infatti għalhekk hemm vera affarijiet bħal daw jinnem minnhom għaliex jekk nibqgħu insostnu fuq ċertu affarijiet bħal daw li jistgħu jiġru anki ma' nies oħrajn, allura tista' laqqas programmi meta nies jirrakkontaw ċertu misteri xraw x'maraw x'qed